you yes. Nar s-sibt liġej, il-ċentru nazjonali laborista fil-ħamrun se jkun għet jiftaħ il bibint għu għal-publiku fej kull min jattendi se jkun jista isegwi il-ħidma kollettiva ta' dan il-movement bli saftit differenti mis-soltu. Muħan njus il-president tal-partit laburista Ramon Attart sostnit kif din l-attivita nibtet mil-kampanja rinju kampanja maħsuba biex il-Maltin u lawċin iġeddu it tessera jew jinaqdu għall għel darba mal partit laburista biex jibqa l-akbar forza politika f'pajizna li taħdem għal-bidla u ġip l qoddim reformi li jwaslu għal-kwalita taħajja aħjar. Tal-ofol ta' din l-attività li jtnorganizzaw, il-ofol ta' din l-inizjattiva li jtnorganizzaw, hija l-Open Day li ser namlu nnar s-sebt mid-disa sija tawara wara nofsinar fit ċentru Nazzjonali Laburista. Dar darboħra ser niftħu il-bibintana sabiex dak li jkun jista' jidħol fit ċentru Nazzjonali Laburista. U mhux biss ser ikun hemm ukoll jistgħu jintaqgħu mal-Prim Ministru Robert Abela, nħeġġu lil kulħadd sabiex jasal l-aktar kmini possibbli mid-disa lemma s ser titqassam ukoll tifkira li ser tkun memorabbli. Ser ikun hemm esebizzjoni diversi affarijiet li huma parti mill-istorja tal-Partit Laburista fosthom li kien jilbes minn tofu diversi affarijiet interessanti. Fl-istess jum ukoll il-programm ta' One Radio sib punt se jkun qed jixxandar miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u għalhekk in-nies se jkunu jistgħu jaraw ix-xandira diretta u l-mod kif jittella' dan il-programm. Dr. Ramon Attart qalet ukoll li waqt l-Open Day se jkun hemm attività għall-familja kollha qed inħeġġukom issieħbu minn mhuwiex mal-Partit Laburista jew minn kien imma forsi nesa iġeddet it-tessera sabiex tieħdu din l-okkażjoni u terġgħu tissieħbu fil-Partit Laburista.